Din il-vettura tat-tifi tan-nar flimkien ma' dgħajsa ta' salvataġġ żdiedu mal-flotta ta' St. John Rescue Corps biex ikunu jistgħu jagħtu servizz aħjar lill-komunità meta jseħħ xi aċċident biex jiffaċilitaw missjoni ta' salvataġġ. Id-dgħajsa setgħet tinġib grazzi għas-sapport u fondi miġbura fl-aħħar xhur minn numru ta' individwi jaqdiet u donaturi. Dgħajsa li toffri tagħmir avvanzat ta' life support. Minnaħa l-oħra, il-vettura tat-tifi tan-nar ngħatat b'donazzjoni minn Merseyside Fire and Rescue Services li wkoll hija attrezzata b'tagħmir għat-tifi tan-nar. Net News kellem ma' Chris Borg Cardona, wieħed mill-volontiera. Tat-trakk tina kapaċità ta' ħafna aktar ilma, kapaċità li anke equipment li jkollu fuq. Għandu numru ta' slielen, għandu hydraulic cutting equipment li jintuża fil-rescue għat li kun hemm kollużjoni ta' karozzi u anke urban search and rescue. Anke equipment li jaħdem bl-arja biex jerfa' u equipment ieħor. Id-dgħajsa wkoll id-ding il-ġdid huwa importanti qed naraw li nikkabru aħna l-kapaċità ta' water rescue speċjalment fil-baħar. L-għaqda mhux governattiva tinkludi 4 dipartimenti, dak li juħsieb is-salvataġġ ta' tifi tan-nar, salvataġġ fuq il-baħar, salvataġġ permezz ta' ħbula u dak li jagħti sapport mediku. Il-volontiera jinqasmu skont id-dipartiment u jagħmlu l-prattika meħtieġa filwaqt li oħrajn ikunu qed jistennew li jiġu msejħa biex jagħtu l-kontribut tagħhom flimkien ma' dipartimenti oħra. Aħna hawnhekk dejjem inħarġu l-volontiera tagħna biex meta jinqala l-każ ta' xi emerġenza kbira. Mmorru nassistu l-protezzjoni ċivili jekk xi nirien kbar jew xi floods jew kull tip ta' rescue. Aħna mmorru nassistuhom. Kollox l-għaqda għandha magħha madwar 70 volontieri jagħtu s-servizz tagħhom meta tal-protezzjoni ċivili jew il-pulizija jsejħulhom għall-għajnuna. Iżda minkejja n-numru sabiħ li jinkludi kemm nisa u irġiel, l-għaqda tħeġġeġ biex kull min hu interessat jingħaqad magħhom. Hija esperjenza tajba ħafna. Jitalmu ħafna, jagħmlu anke ħbieb ma' volontiera oħrajn jiġu minn kull tip ta' età u l-esperjenzi li jieħdu magħna u t-taħriġ li jieħdu.